Tul is-sena li għaddiet l-Awtorità ta' Djar installat 18 lift ġdid fil-komun ta' blokki residenzjali li kienu mibnija mill-Awtorità ta' Djar jew mill-Gvern. Realtà li kienet taffettwa bosta kif diversi minn dawn il-binjiet inbnew 20 ta' snin ilu u għaldaqstant ir-residenti fih danu bdew javvanzaw mhux ħażin fl-età. Ħarsa lejn l-aħħar 5 snin turi kif fl-2011 saru 11 il-lift, numru li niżel għal 5 fl-2012 u wieħed fl-2013. L-2014 jidher li kienet sena kwieta minn dan l-aspett biex is-sena li għaddiet din il-kwistjoni ittieħdet kontroll fuqha u b'nefqa ta' ftit iktar minn 577,000 euro saru 18 il-lift. Jixed il-bżonn ta' dawn il-liftijiet Charles mill-Isla u nnota kif il-lift kien ilu installat minn nofs snin 70 u 4-5 snin ilu kien beda jagħti il-problemi. Iddeċidew illi il-lift id-dimensions li kien hemm tal-lift kif kien qabel ma kinux ta' ċertu livell, barra minn hekk nies li kienu jkollhom bżonni speċjali ma kellhomx aċċess għalih u pa' speċi l-Awtorità iddeċidiet li da għandu jsir lift skont l-istandards tal-lum. Wara l-verifiki meħtieġa inbeda l-proċess ta' tender. Fi żmien ħanejdu hekk madwar 4 xhur il-lift ġi li kien hemm ġie dismantelt il-qadim u floku issa għandna l-lift tal-lum. Charles fakkar kif il-binja hija antika u t-taraġġ tagħha huwa għoli, xi ħaġa li tagħmel il-ġar ta' xirjiet u ċilindri tal-gazz diffiċli jekk mhux bl-użu tal-lift. Wadri minn saħħitna erġajna gwadanjana fil-fatt dawn l-aħħar sentej sakemm sar il-lift u kollox, n-nies kienu bħal speċi irrealizzaw x'kien ifisser il-liftu. L-installazzjoni tal-liftijiet ikkumplementata mal-fatt li fl-2015 in-numru ta' każijiet fejn tlestow tiswijiet tela għal 941 b'nefqa totali ta' 1,509,000 euro. Żieda li hi l-ogħla nefqa u n-numru ta' każijiet li saret tiswija fuqhom fl-aħħar 5 snin.